Fl-aħħar snin saret trasformazzjoni sħiħa u pożittiva tal-Awtorità Maltija għall-Mediċini b'direzzjoni strateġika li poġġiet lill-Awtorità fuq bażi soda biex twettaq il-viżjoni tagħha bħala ċentru ta' eċċellenza. Hekk sab rapport tal-Awditur ġenerali li ġie ppreżentat fil-Parlament. One News tkellem maċ-Chairman tal-Awtorità il-Professur Anthony Serracino Inglott li spjega kif din it-trasformazzjoni kienet teħtieġ azzjonijiet fuq il-livell amministrattiv, finanzjarju u tekniku. Stqar kif bħala awtorità ikollha bżonn professjonisti li jkunu għamlu kisbiet akkademiċi kbar fil-qasam u għalhekk spjega kif l-Awtorità bdiet tħeġġeġ l-infermiera Maltin sabiex ikomplu jistudjaw u jkunu jistgħu jaħdmu mal-Awtorità. Mexxejna l-qudiem l-erf tal-Maltin, l-erf tal-ispiżjara li għandna impjegati dwar l-Awtorità. Da minnih kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta fejn l-ispiżjara tagħna ġew offruti li jistgħu jagħmlu dottorat b'riċerka ta' interess lokali u interess Ewropej fejn navanzaw ix-xjenza tal-mediċini. Ir-rapport jistabilixxi li r-reklutaġġ għalkemm żdied segwa prattiċi tajbin, policies tal-Awtorità li jistabilixxu l-proċeduri. Dawn il-konklużjonijiet kienu bbażati fuq 18-il sejħa għall-applikazzjoni li rriżultaw fi 33 reklutaġġ fl-2019. Ir-rapport tal-Awditur juri kif in-numru ta' ħaddiema li jaħdmu mal-Awtorità żdied minn 36 fl-2012 għal 88 fl-aħħar tal-2019 u għalhekk in-nefqa fil-pagi telet minn 1.1 miljun euro għal 3.4 miljun euro fl-istess perjodu. Madankollu l-Awtorità saret awtorità li finanzjarjament kapaċi ssostni lilha nnifisha hekk kif mill-2016 l-Awtorità irreġistrat bilanċ ta' aktar minn miljun euro. Il-Professur Serracino Inglott spjega kif ir-reputazzjoni tajba tal-Awtorità kienet kruċjali sabiex l-Awtorità tkun tista' tagħmel xogħlijiet barra minn pajjiżna dan filwaqt li ġie mwessa l-mandat tal-Awtorità għall-Mediċini. Issa ksibna reputazzjoni mhux biss f'Malta imma anke iset qawwija reputazzjoni tista' tgħid mal-Ewropa kollha bħala awtorità ta' ċertu statura, awtorità li issa anke ħadet xogħol pereżempju li qabel kien isir mill-Awtorità Ingliża l-MHRA u li issa jrid isir fl-Ewropa. U l-Awtorità Maltija ħadet ta' dan ix-xogħol.